Il-Partit Laburista qal li d-deċiżjoni tat-Tribunal Ekklesjastiku li ċaħat li chairperson tal-Moviment Iva milli tkompli tagħmel ix-xogħol tagħha huwa serju ħafna. Deborah Xkembri fix-xogħol tagħha ta' avukat tagħmel differenza bejn żwieġ bil-Knisja u żwieġ ċivili qal il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista qal li waqt li hija tippromuovi d-divorzju ċivili għal żwieġ ċivili taċċetta li żwieġ bil-Knisja ma jistax jinħall. Il-keliem ewlieni Laburista s-Servizz Pubbliku u Ugwaljanza Helena Dalli qalet li fil-qrati ċivili l-avukati għandhom il-libertà tal-ħsieb u l-libertà tal-espressjoni. Dawn jistgħu jikkritikaw u ma jaqblux pubblikament mal-qrati u l-mod kif jimxu mingħajr biża' li se jitilfu xogħolhom. Il-Partit Laburista qal li jifhem li Tribunal Ekklesjastiku għandu regoli tiegħu u jrid jimxi magħhom. Imma fil-każ ta' Malta d-deċiżjonijiet tat-Tribunal tal-Knisja jorbtu wkoll lill-Istat Malti. Kull ċittadin għandu dritt li jagħżel l-avukat ta' fiduċja tiegħu u għalhekk hija anomalija li tribunal li jagħti sentenzi b'effett ċivili jipprojbixxi liċ-ċittadin li jagħmel l-għażla libera tal-avukat ta' fiduċja tiegħu, temm jgħid il-Partit Laburista.